Atmosfera mill-isbaħ hawnhekk f'Misraħ St. George fil-Belt Valletta fit-tmiem l-10 edizzjoni tal-Fun Run organizzata b'risq il-Malta Community Chest Fund. Wara li kien hemm tluq minn bnadi differenti madwar Malta, mal-wasla tagħhom fil-Belt Valletta l-parteċipanti kollha jnaqdu flimkien, immexxija mill-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż. Fuq quddiem nett il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija li mexxa delegazzjoni tal-partit u kien akkumpanjat fost l-oħrajn mill-Viċi Kap tal-Partit David Aġus u mill-kellim tal-Partit Nazzjonalista dwar l-isport Ryan Kallus. Naħseb illum hija turija oħra kif il-poplu Malta Għawċi meta jiġi flimkien literalment jagħmel ħoss anke l-atmosfera kienet vibranti matul il-mixja u kien hemm diversi istanzi fejn anke n-nies jitkellmu flimkien turi u tħoss illi f'momenti bħal daw dak kollu li ngħidu matul is-sena forsi jintafa' ftit u tinxtel bil-maqlub sensazzjoni illi rridu nagħmlu dak kollu nistgħu biex ngħinu lil min huwa pratikament fl-iktar parti vulnerabbli tal-ħajja tiegħu. Ngħiduha diversi drabi, aħna rridu soċjetà li jimpurta, imma naħseb bħallum tkun okkażjoni illi nġibu il-Malta u l-Għawdex kollu flimkien biex verament ikunu wkoll parteċipi f'din is-soċjetà li importanti. Fit-tmiem il-ġirja saret attività f'Misraħ St. George fejn il-folla kienet indirizzata mill-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż. Fil-messaġġ tiegħu il-kap tal-Oppożizzjoni u kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija qal li l-parteċipazzjoni kbira hija wirja tal-qalb kbira tal-poplu Malti, poplu li jafiqhom għall-okkażjoni kull meta jkun imsejjaħ biex jgħin lil dawk fil-bżonn. U appella biex dan il-valur nibqgħu ngħadduh lil ġenerazzjonijiet futuri għax huwa dan il-valur li jagħmilna aħjar minn popli oħra. Adrian Delija sellem ukoll il-President ta' Malta Mary Louise Coleiro Preca f'din l-aħħar Fun Run taħt il-presidenza tagħha u ddeskriva lil President Coleiro Preca bħala simbolu u punt ta' riferenza għal dawk fil-bżonn. Fid-diskors tagħha l-President Mary Louise Coleiro Preca appellat lil poplu Malti biex joqgħod attent ħalli ma jinħakem qatt mill-indifferenza. It-temp sabiħ f'din l-għodwa ta' Novembru għen mhux ftit biex tinħoloq atmosfera mill-isbaħ u ta' divertiment għal dawk preżenti. Hija ġurnata partikolari fil-kalendarju tal-attivitajiet li jkollna li ikun hawn wara element ta' solidarjetà, ikun hawn membri minn media houses differenti, u allura tieħu gost illi il-Malti meta jingħaqdu b'mod sabiħ. U allura llum hija esibizzjoni ħajja ta' tal qed ngħid jiena, ġifieri mhux jiena qed nagħmel xejn, imma laqda ta' ħafna elementi qed tagħmel attività ħelwa. Allura wieħed jieħu gost illi temp sabiħ il-ħadd fil-għodu, risqin lej perjodu illi jirrikjedi ħafna element ta' solidarjetà u llum jekk bdejna mela u bdejna bit-tajjeb. Anke għall-organizzaturi din kienet għal darb'oħra Fun Run suċċess u ta' sodisfazzjon. Alla ġar sena kien hawn atmosfera kbira fejn nies komplew juruna li jridu il-Fun Run, tantu hekk li il-t-shirts inqasmu kollha u fl-erba' rotot kellna numru sostanzjali għal darb'oħra ta' parteċipanti biex ngħaddu l-messaġġ ta' solidarjetà mal-poplu Malti kollu. Issa intom kontu wkoll parteċipanti f'din il-ġirja l-esperjenza tiegħek Ġoanna. Aħna konna team leaders fuq quddiem bażikament biex immenċu n-nies kollha li kien hemm il-Fun Run mis-saqajja sawhekk sal-belt biex anke l-pass inżommu ħsew u nidħlu flimkien għax wara kollox dik hija sabiħ tagħha hija Fun Run mhijiex tellieqa, hija xi ħaġa li kulħadd jingħaqad flimkien, ngħaddu minn diversi lokalitajiet ukoll nibqgħu flimkien. U l-atmosfera ovvjament hija xi ħaġa tal-ġenwan li tkun qed tagħmel l-isport. U bl-isport inti qed tgħin il xi ħadd. Anna Maria Gatt, Misraħ St. George il-Belt Valletta għal Net News.